It-tempji megalitiċi ta' Ħal Tarxien infetħu għall-pubbliku bla ħlas fl-okkażjoni ta' tnedija ta' ktieb ġdid dwar l-istorja li sawret din il-ġawra f'pajjiżna. Tul il-jum kien hemm servizz ta' gwidi b'xejn li waslu informazzjoni dwar dawn it-tempji li jmorru lura aktar minn 5,000 sena. One News kellem mal-kuratur tas-sit u l-awtur tal-ktieb Tarxien Temples Joseph Karwana li fisser kif hemm idea żbaljata dwar in-nies li kienu jgħixu f'dawn it-tempji. L-idea żbaljata li kienu nies primittivi meta ma kienux l-evoluzzjoni biex taħdem fuq in-nies trid ħafna aktar minn 5,000 sena. Daw kienu nies bħalna, kienu jaħsbu bħalna, jħossu bħalna, jitħqu, jibku. U rrid nagħti il-messaġġ li dawn huma in-nies bħalna, l-uniku ħaġa li ma kellhomx kien l-abilità li joħorġu l-metal minn ġebla. One News tkellem ma' bosta nies li żaru s-sit, kemm turisti kif ukoll Maltin li ħadfu l-opportunità li jsuru jafu aktar dwar l-istorja ta' dawn it-tempji. It's a good thing because even if you are not Maltese, you can come here to see what historical Maltese we have here in Malta. Hija esperjenza interessanti għax naħseb jgħat għal-iktar li ġu jaraw il-post. I think it's really interesting because as a tourist I have the opportunity to know more places. Il-ktieb li tnieda l-ħadd se jkun qed jintuża wkoll bħala gwida minn dawk li se jżuru t-tempji fil-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.